Il-Kroat Kristjan Kuravic involut fl-iskema ta' White Flag għalat ta' bajiet f'pajjiżna qed jiffaċċja akkużi mill-awtoritajiet Kroati wkoll u qed ikun akkużat li ħoloq invoices folots li ammontaw f'miljuni biex jieħu lura spejjeż fi tmiem proġett li suppost kellu l-appoġġ ta' diversi stilel ta' Hollywood iżda laqat ma materializza. Is-sit Shift News kwota dokumenti ippreżentati fil-Qorti Kroata li jurew kif fit-30 ta' Ottubru li għadda l-Avukat Ġenerali fl-Istat Kroat Tari Ġeka ippreżenta invoice falsa li tammonta għal 47,970 kuna Kroata jew 6,500 euro biex iġġustifika fondi li kellu jieħu mill-Awtorità tat-Turiżmu tal-Belt ta' Krikvjanika għal proġett ambjentali fis-South Pole. Shift News qal li l-proġett kif irriklamat minn Kuravic kien wieħed ambizzjuż. Fl-2008 kellha ssir attività fejn persuni jozzu fil-fond biex tinħoloq kuxjenza dwar it-tibdil fil-klima. Iżda minkejja li din l-attività baqgħet qatt ma nżammet, Kuravic xorta kien ġabar il-fondi pubbliċi għalih u skont il-proposta tal-Kroat il-proġett kellu jiswa madwar 8 miljun euro. Minħabba li Kuravic qatt ma mar lejn is-South Pole, l-awtoritajiet lokali talbu li nataw flushom lura. Iżda biex jevita li jħallas, Kuravic ippreżenta invoice falsa kif irriżulta f'aktar investigazzjonijiet li saru. F'Malta il-Kroat kien qed jingħata eluf ta' euro biex jara li għatta bajjiet jingħataw il-White Flag. Madankollu fi ftit ġimgħat il-bajjiet kienu jispiċċaw fi stat diżastruż. Ir-riżulta li għal kull bajja u kienet jitlob 25,000 euro u b'kollox ġabar madwar 175,000 euro. Mistoqsi direttament dwar dan, il-Ministru tal-Ambjent Jose Herrera kien ammetta li kien avviċinat mill-NGO White Flag International għalkemm ma konfermax jekk kienx jaf lil Kuravic u l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu. Fil-fatt il-Ministru Herrera kien ammetta li ma saret l-ebda due diligence għalkemm iddikjara li l-Kroat ma kienx se jitħallas mill-Ministeru.